Nilqakom għal-programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' lis-Sur Pawlu Salamone, nirringrazzjak tal-li ġejt il-qajt l-istedina tagħna. Kif Ingrazzja lilek, tajjeb. Mela, intom għadkom kemm bdiltu l-isem tal-partit. Ġi u għalfejn ħassejtu l-bżonn li jinbidel l-isem tal-partit. Mela, l-isem tal-partit illum ġie għal Aħwa Maltin. Qabel bħalma taf kien Partit Popolari. Għaliex bdinnieh? Għax aħna bħala it-twemmin tagħna huwa il-lemin konservattiv. Konservattiv mhux jiġifieri ta' żmien l-antik ta' 200-300 sena ilu. Imma konservattiv dak li huwa ir-radiċi tal-familja, id-dixxiplina, is-serjetà, l-onestà, ix-xogħol, il-kura. Fil-waqt li l-Partit Popolari Ewropew għalkemm jgħidu li huma tal-lemin, da jekk tħares lejn l-aġenda tagħhom hija liberali. Mala ħafna nies bdew jaħsbuna li aħna bħal Partit Popolari Ewropew, bħal l-IPP, li aħna maħniex. M'għandux jaqsam xejn kważi. Eżattament. Allura kellna naslu għal deċiżjoni illi mhijiex ħafifa għax meta n-nies jidraw l-isem, meta mbagħad tiġi biex taqleb l-isem ta' partit u tbidlu għal isem ieħor, biex in-nies jidrawh hija diffiċilissima. Apparti li trid tbiddel il-logo, trid tbiddel l-istatut, trid terġa' tmur. Ħanajdu hekk, tinforma l-Electoral Commission bil-tibdil illi sar, il-bank, dik, l-oħra, hemm balla xogħol wara, jiġifieri dana ma minnieħx kapriċċ, għamilnieh purament biex il-partit iktar ma jgħaddi żmien jilħaq il-miri tiegħu, jiġifieri li jilħaq il-poplu. Issa, intom però bħala partit ħatibdlu xi policies, il-policies ħajibqgħu l-istess tal-partit more or less jew ħajkun hemm xi tibdila żgħir forsi wkoll. Xejn affattu aħna il-pilastri tagħna huma bbażati fuq il-familja, il-ħajja, id-dixxiplina, it-tradizzjonijiet, il-kultura u l-fidi. U s-sigurtà wkoll. U għatta kemm il-darba, u ħanerġa' ngħidha llum, jieħu għalih min irid, mimma joġbuħx il-pilastri tagħna jista' jieħu għalih kemm irid, għax aħna laħa nibdlu kelma minna. La-strofa u waqqa s-sillaba, il-pilastri tagħna huma dak li huma, u aħna maħniex il-partit tal-U-turns biex nixtru l-voti, dak hemm tliet oħra. U issa se jfaqsu tnejn oħra ġodda. Daka issa nagħmlu roundabout oħra l-marsa u joqogħdu jduru magħha. Imma aħna t-triq tagħna dritta. Issa intom biħsibkom bil-partit ovvjament tikkontestaw l-elezzjonijiet ġenerali li ġejjin u forsi xi kunsilli lokali. Mela, dik hija l-mira. Dik hija l-mira. Nafu kemm diffiċli biex issib in-nies u. Żgur, biex issib in-nies hija diffiċli għax illum sfortunatament qegħdin ngħixu ġo pajjiż li kulħadd irid imma ħadd ma jrid juri wiċċu. Però iva dik hija l-mira tagħna li nikkontestaw l-elezzjoni ġenerali. U mbagħad iktar ma jgħaddi żmien inkomplu nikkontestaw bħalma minna l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Alright, issa inti bħala kap tal-partit, x'tara l-ikbar problema bħalissa li hawn ġol pajjiż? U diversi, ma l-ikbar waħda. L-ikbar waħda hija s-sigurtà u l-identità. Aħna qed nitilfu pajjiżna minn taħt saqajna. U l-poplu Malti mhux qed jinduna. Għax il-politika tagħna hija mfassla qisna żewġ gażini tal-banda, wieħed ta' Santa Marija u l-ieħor San Giuseppe. Issa jekk l-istatwa hija mibruma u l-oħra imbarxila daqsxejn id-deb u l-oħra bil-libsa mqatta, imma l-aqwa illi noħorġu bil-vari ħanikkompetu, l-aqwa li nagħmlu l-ikbar banda ħalli nidru.
Sfortunatament dik hija il-politika infasla ġewwa pajjiżna bejn iż-żewġ partiti li xi darba kienu PN u li xi darba kienu PL. Sewwa, dik hija il-politika li faslu biex żammew il-poplu taħt il-madmat tagħhom. U sfortunatament, b'riżultat ta' dan, il-poplu mhux qed jinduna li wan qed nitilfu pajjiżna. Tu qed nitilfu l-identità, qed nitilfu l-lingwa, qed nitilfu it-tradizzjonijiet tagħna, qed nitilfu id-drawwiet tagħna, qed nitilfu il-kultura tagħna, basikament qed nitilfu kollox. Plus illi ma daw jekk irridu nsejħula bħala teddida wkoll hija il-familja tradizzjonali. Aħna qed nitilfu il-kunċett tal-familja tradizzjonali għax tul daw l-aħħar 40 sena spiċċajna b'żewġ gvernijiet, jekk tista' ssejħilhom gvernijiet, illi daw dejjem ippromowtjaw il-liberalizmu, dejjem ippromowtjaw il-messaġġ li inti għandek id-dritt li tagħmel li trid f'ħajtek, melew il-Malta b'kontejner drittijiet u doveri ta' xejn. Allura minn dak il-lat dik hija teddida oħra. U mbagħad għandna ovvjament għandna s-sigurtà. Is-sigurtà illi bħal matlek naqra qegħdin nitilfu pajjiżna plus il-kriminalità. Meta tara x'ħallewna mis-sirijietna għal x'ħanħallu aħna lil uliedna, fejn mis-sirijietna ħallewna ġojjel, ħallewna pajjiż, ħallewna wirt storiku, ħallewna ekonomija taħdem, ħallewna pajjiż ħieles. Aħna lil uliedna x'se nħallulu? Pajjiż imnejjek. Kriminalità, immigrazzjoni illegali, skjafitu, korruzzjoni, serq, frodi, prostituzzjoni, u familji imkissrin. Dak li ħanħallulhom aħna lil uliedna grazzi għal dawk li jgħidu li huma żewġ partiti li f'40 sena kienu kapaċi biss jirfinaw pajjiż. Issa hemm ftit ilu l-eks membru parlamentari Jason Azzopardi qal li ministru partikolari fil-każ ta' Silvio Xkembri għandu wisq ġid meta tikkumpara l-paga li jieħu. Inti taqbel li tidħol il-liġi ta' unexplained wealth u speċjalment fejn jidħlu politiċi daw għandhom ikunu ta' eżempju, ma tistax taqla 40,000 u inna f'għandek 10 miljuni għall-argument proprjetà. Naqbel assolutament 100%, però din mhux minn issa bdiet. Daw ilhom jitnejku bina u bil-poplu Malti, right? Mit-tmeninijiet. Jekk inti tiftakar sew Melkim fid-disajnijiet, fil-bidu tal-disajnijiet, konna iddedikajna seduta parlamentari biex il-membri kollha tal-Parlament jiddikjaraw x'għandhom. U wieħed bid-dejn, liħor għandu 2000 lira l-bank, liħor għandu 3000 lira, il-Prim Ministru dak iż-żmien feda ħedeħ għalinna jiena fallut, qabeż ġew Dabonogrek ġibetnej bħalma kien jagħmel is-soltu, għallhom mala jien il-miljonarju għallhom għax għandi 24,000 lira l-bank. U dakinhar il-poplu daħaq. Imma daħaq għax ma rrealizzax li dakinhar Parlament sħiħ tnejku bil-poplu. Dik hija r-realtà, tnejku bil-poplu. Issa, illum x'qed jagħmlu? L-istess. L-istess. Mala kif tiġi tgħidli da għadu jitwielet ħareġ għall-politika għax vera ġitu tajba ġielet tawħ ministeru f'daqqa waħda tibda tara bena villa bena dik hemmhekk huwa tiegħu, tal-flus minn fejn qed jiġu. Jiena ili naħdem minn mindu kelli 13-il sena. Nirringrazzja lil Alla kull waqt kull ħin u kull mument qatt ma kelli bżonn il-ħadd. Ma milx il-ġid li jagħmlu daw fi 3 snin, 4 snin u 5 snin ta' kamun. Jiena qatt ma sibċi xieħ bil-dimensja u sraqtlu il-proprjetà. Bħalma ġara.
Issa, ftit ilu kellna wkoll il-każ li inqata u ma sarx appell fuq ta' Felicien Brinkat. Din kif forsi jaf issa kulħadd kien mistedna fuq programm, di prattikament kwota il-bibja u prova tiġġib eżempju il-medja dawru la spin dak kollu li qalet, però di għax il-politiċi biex jidru ħelwin kulħadd beda jikteb kontrija u speċi da mhux tollerabbli, spiċċat il-qorti di qalet li tilfet ħafna xogħlu minn dawn l-affarijiet kollha u issa ġiet liberata. Inti temmen li l-liġi għandha tinbidel u l-hate speech għandu biss jintuża bħala liġi meta jkun hemm teddida fuq il-persuna mhux għax bniedem jgħid opinjoni tiegħu. Prattikament daw qed nispiċċaw nirrovinaw il-ħajja tan-nies. Mela, jiena anke fil-podcasts tiegħi ta' kuljum ngħidha ċara u tonda, jekk il-Partit Aħwa Maltin għandu jitla fil-gvern, l-ewwel li ma ntajjar dik il-viljakkerija ta' hate speech unit. Li qiegħda hemm biss. Qiegħda sservi hemmhekk biss bħala dittatura, li permezz tagħha ħadd ma jista' jesprimi l-opinjoni tiegħu. Illum ġo pajjiż demokratiku ġejna f'sitwazzjoni li qas tista' tesprimi l-opinjoni tiegħek għax jarrestawk. Jekk inti tajt le jien ma naqbilx magħha dik, le, tiġi arrestat, tiġi mtella l-qorti. Il-medja jiġu ordnati biex jumiljawk bħal mamlu lili. Tiftakar int? Il-medja meta jinġejt arrestat għal xejn? Għal xejn. Alright? U impenjajt 6 snin minn ħajti biex ipprovajt l-innoċenza tiegħi u ħriġt il-liberat. Imma l-medja, xala tagħmlu biex min għalihom lili ħajumiljawni, imma jien kont naf xatt. Kont naf li ma kellix ħtija u żammej dritt u bqajt għaddej. U iva jiena l-ewwel nies naqbel illi il-hate speech unit jitneħħa minn hemm għax letteralment il-Ministru li ħoloq xi ħaġa li għalija qiegħda hemm għal xejn. Sewwa, it-tieni nies meta inti jkollok teddida fuq ħajtek dak mhux hate speech jiġi. Dik tiġi teddida. Alright? Issa, apparti minn hekk, Felicien ma qalet xejn ħażin. Ma qalet xejn ħażin di. Appuntu, bħal ma għamel Father David, alright? U taħt ċirkostanzi oskuri, u ħanajt il-kelma oskuri għax għatem l-affarijiet jinkixfu fuq dik, alright? Taħt ċirkostanzi oskuri, Father David ġi misjub ħati. U l-bibja kuwa ta' dawel. Ġifieri l-aġenda diki biex nagħlqu ħalq in-nies biex ċertu nies ma missuhomx imsieken għax issa saru the holiest of holies, aħna x'jaten. Issa biex nżidu daqsxejn ma dal li qed tgħid ukoll. Huwa fatt li ħafna nies, speċjalment żgħażagħ, qed jibżgħu jitkellmu. U jgħidlek jien għalfejn ħanoqgħod noħroġ għall-politika biex ħlif tajjir. Jien teddejt għax dawwa teddejt li jedduk bil-qorti u hekk għax titkellem, qed joqogħdu lura. U fil-verità l-aqwa nies qed nitilfuhom. Jew jitilqu mill-pajjiż, jew jgħidlek ħanoqgħod kwiet jien nara kif nistandaw għall-lira u fl-aħħar mill-aħħar xi importani. Fuq dik taraħħa problema li n-nies qed jibżgħu jitkellmu. Ħalli nibda b'di. Jiena f'nofs Diċembru mort Birkirkara nixtri bagalja aw valiġġax għal-miliet għattajt ġimagħtejn reġġo mal-Grammastru. U tal-ħanut kif għattila għandi bżonn bagalja 32 kilos, di baqgħet ħares lejja. Għattila ma tlabtek xejn ta' barra minn hawn ta' valiġġa 32 kilos. Għalt li ma ħatitlaq, għattila le. U ħadet ir-ruħ. Għalt li għaxaw di l-aħħar sena ġbajt nara żgħażagħ jiġu jixtru l-valiġġi ta' 32 kilos biex jitfaw il-ħwejjeġ fiha u dak kollu li għandhom u jitilqu l-barra minn Malta. Milux ċempilli wieħed. Dana minn tal-qiegħ tal-partit.
Għalli ħabib, għalli jena jek tħaffer il-maċina, issib ismi. Għalli l-lum, għalli marriċ naf bijom, għax li seraq li il-familja tijaj. 4 titfal, kif ħarġulu mill-università telqu il-barra. Reason being, mawx futur. Right? U mux l-ewwel ġenitur illi ċempilli jew kitibli u jgħid li jena tlift titfal, tlift il-familja. Right? Millux ċemplit li mara, għalt li jena t-tifla, qed taħseb biex titlaq. Ħanispiċċa waħdi. Qed taraħ it-teddit, dak it-teddit, dak il-vera teddit li jkissirlek il-familja. Għax seraqlek il-uliedek u batomlok barra. Meta uliedek bid-dritt baqgħu hawn Malta. Sabu għajxin diċenti, sabu xogħol diċenti, b'salarju diċenti, imma le nimpjegaw il-barranin mill-pajjiżi tat-tielet dinja. Right? Nimpjegawhom biċċib labor biex min fotta l-pajjiżna ikompli jsir miljonarju iktar milli hu. Dik hija l-aġenda l-ġdida u għalhekk għatlek jien fil-bidu tal-programm qed nitilfu pajjiżna minn taħt saqajna. Issa, ukoll kellna l-elezzjonijiet ġewwa l-Amerika u ovvjament ħajinbidel jerġa' ikun Trump il-President tal-Amerika. Nafu li daw l-aħħar 4 snin. Iċ-ċensura mhux Malta biss kienet fuq il-Facebook, Voldri bdiet mill-Amerika, daw bdew prattikament jibbenjaw in-nies milli jitkellmu jekk titkellem kontra il-vaksin tal-COVID. Ħafna nies qalu daw huma kollha conspiracy theories bħalma jgħidu s-soltu, però issa kellna intervista mal-owner tal-Facebook u qal aħna dawk kienu jċemplunna u jiġu mill-amministrazzjoni tal-Gvern Amerikan u kienu jġaluna inħassru u nibbenjaw in-nies li kienu qed jgħidu ċertu affarijiet li kienu veri. Qalu da speċi mhux free speech. U insomma issa ovvjament tista' tkun konvenjenza wkoll għax inbidel il-Gvern. Da qal aħna ħannaħħu nerġgħu iċ-ċensura, tista' tgħid b'mod totali kemm ħallilek nota taħt jekk jaħsbu li jkun hemm xi ħaġa ħażina, imma almenu jħallilek hemmhekk. U rajn issa wkoll anke ħafna kumpaniji kbar Amerikani neħħew il-diversity unit li kienu għamlu fil-kumpaniji tagħhom Voldri mhux ħajneħħu l-kwoti li jrid jimpjega għax int mara għax int ta' dak il-kulur. Prattikament jisna ħanerġgħu niġu lura għan-normali. Inti x'taħseb fuq da? Da konna ngħidu li kien hawn id-demokrazija. M'għandix demokrazija jekk tibbenja n-nies dax jitkellmu fuq xi ħaġa li Mela, li der evidenti issa li kellhom raġun fuq fl-aħħar mill-aħħar. żgur li kellhom raġun. Mela, dina mhijiex l-ewwel darba illi ħanedwek esponenti Amerikani li għandhom is-saħħa jimponu ċ-ċensura madwar id-dinja. Ħaġa oħra illi trittajt fuq l-amministrazzjoni ta' Biden hija illi kienu huma stess illi ħolqu l-ISIS, Al-Qaida. Kollu maħlu. Il-gruppi terroristi, il-fundamentalisti iżlamiċi huma ħolquhom u tawhom l-armi. Għalfej, sempliċi, biex joħolqu gwerra, biex jinbijaw l-armi. Jiġu jitnejku li jmutu n-nies u għalhekk iċ-ċensura, ħabib. Iċ-ċensura biex inti tagħlaq ħalqek ma tistax tajċej, ma tistax twassal il-verità u tħalli l-poplu flama fil-waqt illi l-poplu jiġi mġial jemmen id-diċeriji li jgħid il-gvern. Ma tantx immorru l-bot, anke hawn Malta ta'. Hawn Malta. Right, kif tiftaħ ħalqek jaqbżu l-medja fuqek. Il-kampjuni tat-tolleranza dawna il-free media, dawna in-nies li jgħidu li kulħadd għandu dritt jesprimi l-opinjoni tiegħu imma kif l-opinjoni tiegħek ma tkunx taqbel għalma tagħhom, mbagħad hemmhekk le il-bieb ta' drittijiet tiegħek jingħalaq. Il-bieb ta' drittijiet tiegħek jiġi mkasbar. U jagħmlu minn kollox biex jirredikolawk iwaqqgħu kaċċajt, jajruk, isebilħuk jekk hemm bżonn jajruk bil-familja. Nafu, għax għaddejna minna. Alright, għaddejna minna Melkim.
Meta kien hemm dik, u kienet tajrek bil-familja. Daw konna għaddejna minnhom aħna. Le, mhux hekk, Alright. xejn ġdid. U l-Josie, kemm kienu jew il-biti meta kienu qalulu Rowli Powli. Mhux hekk, U mbagħad l-ieħor Squeaky. Alla ħares tgħid nofs ta' kelma mbagħad lilhom Għax jekk nibdew insemmu it-tajjir illi kienu jajru lilna, nimlew ktieb. Imma mbagħad alla ħares tajt kelma inti, għax iġibuk li jgħid il-medja. Hate speech dak. Mela, illum il-ġurnat inti, taqbel kif qed titmexxa l-Ewropa prattikament taħt il-tmexxija ta' Ursula von der Leyen u Roberta Metsola? Mela. Kelli nsaqsijilek. Mela, jena von der Leyen u Roberta Metsola li jaqdu l-Orient Ħardi tal-Unjoni Ewropea. Għax l-unika ħaġa li jafu jagħmlu hija li il-kontinent Ewropew tefgħuh lura bħal granċ. Sawwa? Jekk nieħdu l-von der Leyen, di illum morit biċċar li hija anti-family. Issa sirna nafu wkoll li anke fuq kif tikkonċepixxi il-familja trid tindaħal fiha issa di. Kemm von der Leyen u kemm Metsola kienu ħanajdu hekk il-komponenti illi issapportjaw kemm felħu lill-kummedjant Zelensky. Biex illum il-fatti qed juru biċ-ċar illi Zelensky mhux talli tilef, talli da issa qed jagħmel minn kollox biex iwaqqaf il-gwerra biex ma jinkixfux il-borom ta' verament seħ mela. Mela aħna għaw Malta tajnihom il-flus biex jixtru l-munizzjon. Għax Malta ipparteċipat ukoll. Mhux hekk bid-donations. Right, bid-donations. Imma Zelensky ma marx ibiħ il-velel li għandu l-Amerika biex jiffinanzja l-gwerra. Zelensky ma ġibitx il-miljuni ta' dollari li għandu fl-Amerika biex jiffinanzja l-gwerra. Ħanajdlek fattieħor fuq il-gwerra tal-Ukrajina. Mela kif kont qiegħed Reġġo, kelli xorti niltaqa' ma' kurunell li kien fl-armata tal-Ukrajina, da kif faqqat il-gwerra ftit wara ħarab minn pajjiżu u spiċċa fl-Italja. U qegħdin nitkellmu. U għatlu jinaqra kera li daħlu Kursk issa. U ħares lejja għalli xkera, għalli ħanajdlek. Għalli Kursk daħlu il-merċenarji Ingliżi u l-merċenarji Amerikani. Plus il-hardware u t-tankijiet illi tawhom l-Amerikani u l-Ewropa. Ir-Russi ħallewhom jidħlu għax daħlu ġozona fejn kien hemm li ibissu ftit villaġġi, valur ta' xejn. Ħallewhom jidħlu. Kif raw illi issa jistgħu jaqbżu fuqhom, attakkawhom minnaħa u minn oħra, envelope u għamlu massakru, ir-Russi għamlu massakru bihom. Qabdu ma' 7,000 Amerikani u Ingliżi, right? Tellawhom il-qorti akkużati fuq til u fuq gwerra illegali kontra il-Federazzjoni Russa u llum qed iservu sentenza ta' 17-il sena l-ħabs ġewwa l-labor camps. Dik hija l-gwerra. Right? Ara daw l-affarijiet il-medja ma ħarġitx tgħidhom. Right? Li l-Amerikani tawhom tankijiet illi by today standards huma skaduti ma ġewx jgħidu li l-Ewropa
dawk l-armamenti kollha li tawhom tilfu kollox, ma ġewx jgħidu. Right? Oħra, u hemm anke l-filmati fuq il-YouTube, Zelensky anke tfal bid-Down syndrome bat fuq il-front tal-battalja. Tant telef nies li meta ġie kostrett bat in-nies b'diżabilità jiġġieldu il-battalja tiegħu. Araw ma marx jiġġieled, u mar jippoża bit-t-shirt aħdar u martu, mar jippoża għal dik il-famuża rivista l-Vogue. Ma marx jiġġieled, Zelensky ma marx jilbes il-helmet u jilbes u iżom l-azzarin fidu. Bat il-niesu jiġġieldu. Issa, il-gwerra tal-Ukrajina tispiċċa hekk. Il-Polonja trid lura parti mill-Ukrajina li storikament kienet tifforma parti mill-Polonja. U diġà ddikjaraw lesti li jmorru għall-gwerra biex joħduha. Qed tara l-Unjoni Ewropea? Dik l-Unjoni Ewropea, ħabib. L-Amerikani issa għandhom l-art agrikola li ħadu bħala ħlas tal-li tawħ it-tankijiet skaduti. Ir-Russi ħajibqgħu b'dik il-parti tal-Ukrajina li diġà ħadu, prattikament l-Ukrajini ħajibqgħu b'dak li jkun għatfaffat lilhom. U l-ħasra u d-dnub ta' dan kollu, alright? Kapriċ ta' bnidem wieħed li mar sfida lil Putin għax bela s-sunnara tal-Amerikani għax qalulu aħna ngħinuk. Right? Il-poplu Ukren u dawk it-tfal Ukreni illum qegħdin mifruxin bħala refuġjati mal-Ewropa kollha. Mużgur, u r-Russja wkoll. Right? Eżatt. Right? Dik hija l-ħasra. Right? Għax dak il-kummedjant bela s-sunnara li bellawlu l-Amerikani sawa biex jisfida lil Putin għax l-Amerikani ridu gwerra kontra r-Russja biex jaħtfu l-ġid li hemm ir-Russja immarralu. Issa, intom bħala partit illum il-ġurnata taqblu li Malta toħroġ mill-Ewropa jew ħataħdmu biex l-Ewropa tinbidel? Mela, l-Ewropa mhix sejra tinbidel. Mela, l-ewwel nies mhux l-Ewropa. L-Unjoni Ewropea. Għax meta qed issemmi Ewropa qed issemmi kontinent. Però meta qed issemmi l-Unjoni Ewropea qed issemmi gażin korrott. Mela, il-gażin korrott mhux se jinbidel. Alright? Hemm ir-rieda ta' kważi nofs parlament li jridu jbidlu l-affarijiet biex l-Unjoni Ewropea tiġi iktar favur il-poplu u favur l-Ewropa. Però sfortunatament ix-xellugin u l-liberali dejjem huma ikbar fin-numru minn dawk illi jridu jbidlu l-affarijiet. Mala l-affarijiet hekk sejrin jibqgħu issa. Aħna bħala pajjiż, jew anzi ejja ħanajdu aħna bħala partit għax l-oħrajn, it-tnejn l-oħra, anzi kemm hawn partiti oħrajn hawn Malta kollha bil-pinsell jelaqu l-Unjoni Ewropea. Aħna għandna żewġ għażliet bħala partit. One, illi jekk nitilgħu fil-gvern nistgħu noħorġu mill-Unjoni Ewropea. Two, nibqgħu hemm, però ma nagħtux kasa tajt li trid l-Unjoni Ewropea u nħalluha tfalli. Filwaqt illi aħna nibnu r-riservi tagħna biex meta taqa' l-Unjoni Ewropea ma naqgħux aħna magħha. Għaliex qed ngħid hekk? Għax inti biex toħroġ, tista' toħroġ mela le. Tagħmel xi 7 snin bħal għamlu l-Ingliżi biex toħroġ minnha. Għalfejn għandi naħli dak il-ħin jien. Noqgħod niġġieled xi ħaġa illi għalija hija telf ta' ħin. Dan huwa stat ta' fatt l-Unjoni Ewropea m'għandix ħajja. Jekk ħadd kompli sejra kif inhi sejra, l-Unjoni Ewropea m'għandix ħajja. Mela, id-dover tagħna bħala partit politiku, partit illi ħares lejn dak kollu li hu Malti, huwa dan.
L-Unjoni Ewropea inħallu għajem ma natux kasa. Tu nibnu riserva, ir-riserva li darba kenna u li minn tofħallinna, right? L-istess riserva illi l-gvern nazzjonalista flimkien mal-gvern laburista. Taw il-Brussels. Xej, asbaqa 1 cent. Asbaqa 1 cent. Sawa, mir-riservi tad-deb kollha li kenna, right? L-aħħar illi kien ħareġ sqarrija il-Ministru tal-Finanzi għalli baqa 80,000 b'valur ta' deb bħala riserva. Ngħidli x'ħad tagħmel. Għax l-oħrajn investewhom. Issa fiex, ma nafx. Mhux affarijiet tiegħi jiena id-dover tiegħi bħala kap ta' partit huwa illi jekk għada pitada dal-partit jitlaq fil-gvern, id-dover tagħna huwa illi inkabru ir-riservi, nerġgħu nibnu ir-riservi li kellna, anzi inkabruhom biex meta taqa' l-Unjoni Ewropea aħna ma nqgħux magħha. Issa ftit ilu kien hemm elezzjoni ġewwa r-Rumanija u rebaħ il-kandidat li da ma jridx jagħti finanzjamenti iktar l-Ukrajna u huwa iktar pro-Raxa milli pro-EU. Kenna wkoll elezzjoni ġewwa l-Moldova fejn l-exit polls kienu qed juru li ħajrebaħ ukoll il-kandidat pro-EU li ħarġu mill-ewwel qalu l-vot mhuwiex validu għax huwa mbabas, imma mbagħad rebħet ta' favur l-EU u qalu hekk right, speċi tajjeb. Il-Ġorġa wkoll ma ċċettawx ir-riżultat għax in-nies ivvutaw għall-kandidat pro-Raxa flok pro-EU. Da, x'tib ta' demokrazija jedi ġol Ewropa, għax da donnu hekk ma tivvotaw jien-nies ma jivvotawx kif jaqbel lilhom jgħidu l-elezzjoni mhix tajba. U jidher ukoll li diġà avżaw li jekk il-Ġermanja ħajvotaw l-ADF, l-AFD, sorry, ir-riżultat ukoll mhux ħajkun rikonoxxut. Demokrazija diħoli. Mela, dak huwa l-istat taż-żibel. U ngħidha bl-ikbar responsabbiltà u nerġa' ngħidha. Dak huwa l-istat taż-żibel li tinsab fih l-Unjoni Ewropea, il-gażin korrott u dittatorjali. Right? Għaliex? Għax daw ma jridux poplu ħieles, daw iridu poplu skjaf. Daw iridu poplu illi inti tagħmel dak li ngħidlek jien u oqgħod. Bħalma jagħmlu Malta. Malta x'jagħmlu? Jagħmlu 5 snin jitnejku bil-poplu. U mbagħad fl-aħħar xhur joħroġlok iċ-ċekk ta' 60 euro. U daqshekk xtrak. Għax tara n-nies deħlin ishom it-tiġiġ jivvotaw u jiftaħru huma x'inhuma. Sewwa, dik hija l-Unjoni Ewropea kif inhi. Jiena pereżempju Ottubru l-għadda kont ir-Romanija. Ir-Romanija meta daħlu fl-EU laqqas referendum ma kellhom iddeċieda l-Parlament. Right, jiġifieri u meta tkellimna ma' n-nies x'jaħsbu fuq l-EU, kif issemmilhom l-EU, kulħadd jibda jitpastas. Għax ma jridux. Ma jridux. Hemm illum jekk ikollu joħroġ poll ġenerali mifrux mal-istati membri tal-Unjoni Ewropea, jiena ngħidlek illi 70% tal-popli jivvotaw ma rridux l-EU. Right? Ma rridux. Greċja. Greċja kienet wieħed mill-iktar pajjiżi sinjuri fid-dinja. Fid-dinja. Kellek tirtira ta' 58. Pensjoni tieħu daqs l-aħħar paga illi kellek. Mhux l-estate pension, l-aħħar paga li kellek toħodha pensjoni. Right? Kellek is-social welfare. Kellek industrija produttiva, turizmu second to none, għax il-turizmu li għandhom il-Greċja xi ħaġa fenomenali. Right? Kellhom il-ġid. Jekk tispiċċa qiegħed mingħajr xogħol, l-istat joħroġlok il-paga li kellek sakemm isiblek xogħlu. Right? Pajjiż ħażin kien pajjiż sinjur. Bħall-Italja. Puntu. Imma x'ġara? Għamlu żewġ żbalji.
Żball numru 1 illi daħlu fl-Unjoni Ewropea. Żball numru 2 illi daħlu fiż-żona euro. U daqshekk faqruhom. Faqruhom. U ġew l-Italja ġara hekk ukoll. Imma il-Greċja speċjalment vendikazzjoni għamlu minna u mbagħad ħarġu jgħidu għax il-gvern Griek korrott u dik u l-ora meta ma kien veru xejn. Dak kienu kollha l-gideb tal-medja tal-Unjoni Ewropea. All right? Jiena il-Greċja naħseb illum kemm fuq xogħol u kemm fuq affarijiet oħra mort xi 7 darbiet. U meta titkellem mal-poplu Griek, tinduna kemm l-Unjoni Ewropea tnejku bihom u li jagħmluhom bħala vendikazzjoni. Darba nitkellem ma' wieħed, għalli li kieku aħna il-Ġermanja tħallas il-war reparations li qatt ma tħallsu, right? Għanna biex nifdu d-dejn li għanna mal-Unjoni Ewropea u jibqanna l-bqija. Pero daw il-war reparations il-Ġermanja ma ħallsithom qatt. Mela, issa ukoll hemm ġewwa Sirja ftit ilu kien hemm tista' tgħid isu forma ta' kolb ta' stat insomma, però Assad talaq bil-kwiet u ifhimni, diġà qed naraw donnu xi triq ħatiħu s-Sirja ma naraw għax l-Ewropa qed tittama li ħajkun hemm xi forma ta' demokrazija. Inti issa, peress suppost hemm id-demokrazija skont l-Ewropa x'talaq Assad għax dawn ma ridux iktar. Taqbel is-Sirjani li hawn l-Ewropa jinbagħtu lura? Żgur li naqbel. Imma mhux li taqbel. Right? Irrid ikollok gvern bis-sinsla illi jgħidilhom issa ħija go back home. Right? Irrid ikollok gvern illi jiġbor il-refuġjati jew it-taparsi refuġjati Sirjani li għandna Malta jgħidilhom issa anki l-gvern tagħkom għalilkom biex tmorru lura d-dar ħalli tgħinu biex terġgħu tibnu pajjiżkom. Jalla jkun hekk. Żgur, imma li huma dak is-Sirjani li sejrin lura djarhom? Min? Dak is-Sirjani illi qegħdin bil-kumpanija mhux irreġistrata, ma jħallsux taxxa, ma jħallsux bolol, ma jħallsux VAT u jagħmlu x-xogħol tal-kostruzzjoni u tal-kisi u tal-madum b'nofs il-prezz. Dawk se jmorru lura d-dar. Is-Sirjani li ġewwa ta' parsi refuġjati u llum kollha tarhom bil-Mercedes u bil-Jaguars. Dawk se jmorru lura d-dar. Ġew naħseb nitmejlu bejna nfusna nqulu din. Le, ħanajdlek. Nitmejlu bejna nfusna għax għandna gvern u oppożizzjoni li tajbin biss biex jitnejku bin-nies. Għalhekk jibqgħu hawn dawk. Right? L-istess mistoqsija għamet ġol Ġermanja wkoll ta'. Għax l-AFD qed jagħmel pressjoni kbira biex is-Sirjani jitilqu l-barra. Right? L-AFD qed jagħmel pressjoni qawwija. Imma is-Sirjani li għandhom il-businesses. U hemmhekk kollox legali għandhom biex inkunu fair. Le, mhux hekk. Għax il-Ġermanja daqsxejn differenti iktar minn hawn. Fejn hawnhekk pajjiżna ġibneħ ġungla kulħadd jagħmel li jrid. Right? Il-Ġermanja jekk tiftaħ ħanut tiftħu imma bil-permessu kif suppost. Right? Issa, biex nerġgħu mmorru daqsxejn lura fuq Trump. Da jidher li huwa kontra, tkellem kemm il-darba kontra l-liberalizmu estrem, kontra l-kultura woke, u donnu kif għedna kambjament ħajkun hemm. Taħseb li għax ħadd inbidem l-Amerika, l-Ewropa wkoll naraw xi kambjamenti, għax diġà rajnihom jippruvaw imorru jilaqgħu issa wara li ma rridux jitlaq. Marru jisom bħal kelb tal-pudel jilaqgħu saqajja. U anke kellna l-ixju wkoll li daw riedu jibbenjaw il-Twitter ġol Ewropa, issa x'ovvjament il maskijiet ma' Trump. L-istess ħaġa insomma tarhom jitanqu miegħu u daw l-affarijiet. Mela, l-ewwel wieħed illi ħaseb illi anzi mhux ħaseb, l-ewwel wieħed illi qal illi min jivvota lil Trump huwa miġnun kien las eta burbur marrat, Joseph Muscat.
U Joseph Muscat tant kien ċert illi ħatitla Hillary Clinton. Harris, darba. Le, Hillary Clinton, qabel. Tant kien ċert illi ħatitla hi u ħatiġi eletta hi, illi tela flimkien mal-mara u tfal l-Amerika. Biex ikunu l-ewwel ġaħam Malti illi joħdilha bidejha. Imma sfortunatament għalih telalu Trump u kellu bħal ħmar jimur jieħu bidej Trump. Sawa, di l-istess ħaġa illum. Dana kulħadd kontra Trump. Immissa u tela. Mela allura issa ikonna naħslu jdejna u morru neħdulu bidejh. Sawa, u jekk Trump jgħidilhom left, right, go to the west. Aħna tagħna jagħmlu left, right, go to the west. U daqshekk, għax meta jkollok inti kontinent bla opinjoni u bla direzzjoni, mela allura jrid ikollok is-surmast illi jtik id-direzzjoni. U hekk sejrin nimxu. Issa, jinkwetak daqsxejn il-fatt ukoll ġini ġew moħħedi. Mela l-Ewropa huwa fatt, iġġieldet kontra Russja. Iġġieldet in a way kontra ċ-Ċina wkoll għax-xabaw jgħidu. U Trump laqqas biss stieden l-Ursula von der Leyen għall-inauguration tiegħu. Vodri qisu anku qed itihom il-ġemp. Vodri daw in-nies li jgħidu kważi l-Unjoni Ewropea ċ-ċentru tad-dinja. U għaw ħafna Malta jemnu għadi għax speċi donnu da. X'taħseb li għax da fil-verità aħna ħanispiċċaw kontinent waħdu ħadd ma jrid ikollu x'jaqsam magħna. Ara, il-Malti bela kollox. U l-Malti bela kollox għax għażel li jemmen li żewġ partiti. Jiena nisma' nies meta jibdew ifaħru lill-Unjoni Ewropea. Tibda tajt imma daw qed jgħixu f'dinja dan nies. Imma daw possibbli ma jafux qiegħed jiġri barra. Right. Jiġifieri jekk tibda minn dak il-fatt illi il-poplu Malti ma jafx l-maqqas għandu għax qed jiġri barra, u kollu huwa biżżejjed. Issa meta ngħid il-poplu Malti mhux il-poplu Malti kollu tu għax hawn min feta ħajnejh. Ullum sewwa l-Unjoni Ewropea ta' il-ġemp. Imma jekk niġu pereżempju għal Trump illi ħajat il-ġemp lill-Unjoni Ewropea, mhux ovvja. Ovvja hu. Wara li għamlu tistennija. Le. Mala daw għajruh. Ikkritikawh li tikkritika mhux ħażin imma l-kritika li taw huma. U għal-għajnejhom għal-liħor, li daqas kienet jaf li qed jgħix f'dinja. Ippruvaw jitfawlu l-bsatem fir-roti kollha u bdew jiċċensurawh anke milli kważi jidru l-videos tiegħu fl-Ewropa. Issa x'tippretendi hija? Illi ħajjiġi Trump u jagħmillek żiżi? Ela hija issa dak li tiżra taħsad. Mela, inti l-ewwel semmejt meta mort ixxi l-famuża bagalja. Lej ħafna żgħażagħ qed jitilqu minn Malta. Intom bħala partit. X'tipproponu biex fl-aħħar mill-aħħar il-Maltin ta' ċertu livell ma jitilqux u anke żgħażagħ ikollhom futur ġol pajjiż. Iżda fil-verità, jekk ħanibqgħu żejnek f'10-20 sena qas, nidubu dak. Mela, l-ewwel li ma trid tagħmel huwa dan. Il-kumpanniji li hawn Malta. Daw iridu jaċċettaw il-fatt, anzi ħalli nibdew minn hawn. X'nagħmlu aħna bħala gvern li kieku? Aħna noħolqu il-wage brackets. Mala perit impjegat kemm mas-settur tal-gvern u kemm mas-settur privat huwa f'dan il-livell. Inqas ma tistax. Daqshekk. Engineer jaqbad daqshekk. U tibda nieżel ċup. Sakemm inti toħloq l-iskala kollha ta' wage bracket illi bniedem jista' jaqla. Bħal men barrek jaħdmu. Sawa? Issa, meta inti ħloq dak il-wage bracket, mala int lis-settur privat fottejtu. Għax għalaqtlu l-kantunieri li ma jistax ifotti iżjed. Ma jistax jaħdem bis-slave labor iżjed.
Tipo accountant b'1000 € ma tistax iġibu. Eżatt. All right. Mela, issa accountant hija tititti 40,000 fis-sena. Bħalma jitħallsu huma meta jkunu NGO. U jmorru jġibu l-fondi mill-Unjoni Ewropea li qed iħallasom il-poplu Malti. Mela l-ewwel jiena impjegat issa mal-NGO. Ewa, u nċappas 80,000, 70,000, mhux mill-fondi. Ġek. Right, iġi inti tittoħloq dak il-wage bracket. Kif toħloq dak il-wage bracket inti lis-settur tal-gvern u s-settur privat ġibtom ugwali. Għaliex għax bħalissa u dejjem kienet hekk mis-sebgħinijiet u mis-sittinijiet kien hemm dejjem dik id-differenza li l-privat iħallas ftit iktar. Mela kien hemm min jippreferi jaħdem mal-gvern avolja binqas paga għax għandek is-sigurtà, in-nofsanari dik u l-oħra. Imma llum taħdem mal-gvern xorta bil-kuntratt. Illum ma dekx tidħol mal-gvern u toħroġ bil-61 jew bil-65. Illum għandek kuntratt perjodu ta' żmien. 5 snin, sentej, whatever. Iġifieri jekk inti ġib dawk l-istess, mela inti dik l-indifferenza eliminajta. L-iskjavitu eliminajtu. U inti terġa' tibni il-fiduċja mal-poplu li inti iva allura issa inti l-gvern li ħatoħloq futur għalu liedek għax min ħajamel 4 snin, 5 snin l-università jistudja, jaf illi għaw Malta ħajmur jekk irid jimpjega ruħu bħala perit ma' kumpanija ta' periti, ħajibda minn dak il-wage bracket ma jistax inqas. Umbat bl-esperjenza tkompli tiegħek. Imma inti tibda minn hemm, ma tistax binqas. All right, issa l-aħħar domanda forsi tikkomunika mat-telespettaturi kif forsi jistgħu jikkuntattjawkom min irid ovvjament jaħseb li l-ideat tagħkom japplikaw għalih. U x'messaġġ tixtieq tibgħatilhom int lin-nies u l-ġenerali l-poplu Malti wkoll biex ikollna pajjiż aħjar fl-aħħar mill-aħħar. Kif jistgħu jikkuntattjawna tramite il-Facebook jew fis-sit elettroniku tagħna. Fil-paġna uffiċjali tal-partit fuq il-Facebook għandkom issibu kollox kif tistgħu tagħmlu kuntatt magħna. Ovvjament tistgħu tagħmlu kuntatt miegħi personali anke fuq il-paġna tal-Facebook tiegħi. Il-messaġġ tagħna bħala partit. Aħna bħala partit irridu nagħtu l-Malta lura lill-poplu Malti. Però weħedna mhux ħajkun possibbli. Weħedna mhux ħajkun possibbli illi nreġgħu lura l-arloġġ biex nerġgħu niksbu dik il-libertà illi kellna qabel, il-libertà li tajt int Malti. Illum tlifniha. Illum tara Malti. Tista' tgħidlu għax jgħidulek razzist. Illum tara Malti jisħet li hu Malti. Jisħet is-sija li twelet Malta. Għaliex? Tort tal-Malti le mhuwiex. Tort taż-żewġ partiti illi tul dal-40 sena kissru pajjiż. Aħna bħala partit rridu nerġgħu nagħtu il-Malta lura lill-poplu Malti. Aħna rridu nagħtu futur lill-poplu Malti. Aħna rridu nkunu dak il-partit illi il-ġenerazzjonijiet futuri iħarsu lejna bħala l-partit li rġajna tajna dik il-pride lill-poplu Malti. Hija xi ħaġa ħażina? Le. Imma weħedna ma nistgħux. Il-poplu Malti irid jiddeċiedi irridx il-pajjiżu lura jew le. Il-multikulturaliżmu, il-kosmopolitanizmu huma kunċetti falluti, kunċetti li ħolquhom il-liberali li huma komunisti inkognito, orajt ma noqogħdux induru mal-lewża, għax il-liberali huma dawk li jgħidu li inti għandek id-dritt li tagħmel li trid. Però kif appena tajt hawn ma naqbilx miegħek u mbagħad daqshekk iduru kontrik. Seradu. Ewwa,
Ġifieri aħna rridu nkunu dak il-partit illi nerġgħu nagħtu l-ħajja kif suppost kif inhi xierqa lill-poplu Malti. Nerġgħu nqajmu id-drawwiet tagħna, il-kultura tagħna u nerġgħu nagħtu ħajja il-lingwa nattiva tagħna, dik il-lingwa sabiħa tagħna li mhijiex Arbija u x'inbilli jiġi xi ġaħan fuq it-television, għax dan avukat jew xi wieħed ħareġ mill-università jgħidlek il-lingwa tagħna Arbija. Il-lingwa tagħna mhija Arbija xejn. Il-lingwa tagħna hija Semitika li hija l-lingwa tal-Feniċi. U dawk li ġew qabilhom imżewqa bil-Latin, bit-Taljan u bil-Franċiż. Aħna għandna lingwa unika li kieku aħna nafu napprezzaw x'lingwa għandna, imissna nkunu gburin li aħna Maltin, imissna nkunu gburin illi nitkellmu l-Malti, imissna nkunu gburin illi ntajru il-bandera Maltija aħna. M'hawn l-ebda pajjiż fiċ-ċokon bħalma hija Malta li nistgħu nsejħu lilna nfusna bħala pajjiż, nistgħu nsejħu lilna nfusna bħala poplu li kapaċi noħolqu ekonomija, li nistgħu nsejħu lilna nfusna bħala poplu li dejjem ħdimna għal art welidna. Dak li rridu aħna. Mela, Paul, nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna u nawguralkom ovvjament biex ikolkom suċċess fil-ħidma tagħkom. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejlu ħeġġixkom biex terġgħu tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.